Ħanibda fuq tal-ikel pariżaj minn naħa tiegħi importanti l-waqt li qed niklu mhux nitfgħu pereżempju news fuq il-gwerer għal diversi raġunijiet ta' fosthom anke kif niddiġistu l-ikel aħna meta waqt li qed niklu pereżempju għaddej ħafna negattività. Anke d-digestion ġifieri l-ġisem kif jiddiġisti l-ikel, tajjeb kif jipproċessaħ whatever, mhux se noqgħod nagħmel elogji, ħajaffettwa. Però ħafna nies jaħasra anke background noise inħobbu ngħidulu. Ħafna nies ifittxu illi jkun hemm xi ħaġa għaddejja ixini. Mela pereżempju anke qed insuq għandek min jitfa' xi ħaġa negattiva għaddejja, xi news again iħobb naqbad ħafna magħhom jien imma diffiċli jiġi f'moħħok xi ħaġa illi mhijiex purament ibbażata fuq in-negattività l-news. Tajjeb, daw jekk joqogħdu jagħmlu illum kien hemm 100 qassis fl-Ewropa illi qasmu 1000 euro kull wieħed. Alright, forsi dak li għu għos jismaħ ma kemm il-darba ħaddum tisma' affarijiet pożittivi. Tal-news jafu illi negativity sells biex bniedem ikun interessat biex jibqa' jsegwi l-news irid iħoss jew biża' jew ansjetà jew xi ħaġa li mhux xert kif ħadkompli. Emozzjoni. Emozzjonijiet normalment illi luk sfortunatament b'mod negattiv. Qed jagħmlu ħażin dak huwa industrija u jaraw l-affarijiet huma, imma huma jafu illi bekk il-bniedem ikompli jsegwi. Per eżempju, mawx daw l-episodji illi jispiċċaw wieħed u jibda ieħor Karl. Kont jaf x'qed ngħid, illum kważi kulħadd jarahom da. Kważi bla ma tmiss ir-remote jibdilek li jmiss. Jekk ninnutaw naqra, daw speċjalment is-series li għamlu suċċess. L-episodju, u speċjalment is-series, dejjem jispiċċa b'xi żvolta li qatt mhux qed tistennija. Filli pereżempju aħna tlieta qed ngħidu kelma filli dal-episodju jispiċċa illi waqgħet bozza blum qabad in-nar. U jgħidlek to be continued. Għaliex ħalli dak li jkun jibqa' jiftakar b'dik l-emozzjoni li ħass illi dal-episodju spiċċa b'ċertu mod. U dik l-emozzjoni waħedha iġġiegħel il-bniedem to look forward to għal x'ħajjiġri. Jekk jispiċċa illum insellmulkom niltaqgħu magħkom għada, b'dak li jkun. Ma qaqatlux emozzjoni inti, mela aktarx jew nesieħ jew ħajra xi ħaġa oħra.